Fina għadna kollha f'dan il-ġnien, kollha fi bil-wieħed, kollha nżommu jdejna, kollha ngħidu nfaħru l-Alla. Kien hemm wieħed il-bot minna su minn hawn u tas-sound hemmhekk sound boot. U beda jimmanifesta l-aħwa li qed ngħidilkom mhux biex nimpressjonakom. U beda jimmanifesta u beda jippruva jisħitna. Beda jippruva jersaq viċin tagħna u ma setax isu kien hemm xi ħaġa żommu. Daw kollha jistgħu jgħidu ġifieri ħuti. U beda jaqbes, beda jisħed, beda jaqta' ma nafx ma bedix jagħmel u ma setax kollha jistgħu jiġdu għalejha daw. U ma setax jersaq lejna. U dak il-ħin ġieni f'moħħi l-kliem li jgħid il-pastor. Morru u aħkmu. Morru u aħkmu. U dorna mal-post kollu siġillajnieh bid-dem, kollu bid-dem ta' Kristu u l-post ġi il-liberat. Il-liberat li anka dak ir-raġel rajnieh mill-bot niżelek u ma setax jiċċaqlaq. Mbagħad morna Knisja Tenzo, onorawna immens, poġġewna quddiem, daru magħna, ħaduna nieklu ma nafx m'għamlux magħna. U fil-worship il-missier bqajt nitolbu, imma għal xiex tellajt naw, diġà rajna affarijiet kbar meta naqadna bħala talb. Aklum ma x'inhi il-bomba ta' din is-safra x'inhi. U kellimni ġo qalbi xi ħaġa personali li kienet tiswa għalihom kollha, kollha f'daqqa l-istess kelma għalihom kollha. U ngħidlek fraħt, ġo qalbi fraħt ħafna u għatta lil-Kjert, ir-Roberta u l-Kieran biss. Għattilhom issa meta jkun il-ħin ngħidilkom x'inhi. U ħriġna fil-għodu erġajna mxejna ħafna ġemmek mhux bħala Malta tasal kull imkien malajr. U wasanna ġo ġnien ieħor insejt jismu. Tafu x'jismu? Insejt jismu. U erġajna għadna u bdew jagħmlu discussion Kjert u Roberta, discussion kien vera tajjeb. U ħassejt li issa huwa l-ħin li ngħidilhom dak li qal lill-missier. U erġajna għadna kollha u ħriġtilhom. Ma nistax ngħidilkom għax hija personali u ma kollha jafu jistgħu jgħidulkom wara. Imma x'ħin ġiet illiberata l-kelma t'Alla, dak li tani fl-ispirtu tiegħi waqt li qed inqimu kollha konna qed inqimuh. Ħassejnieh kollha li aħna jimxi magħna. U kollha nfqajna nikbu f'daqqa. Kollha jistgħu jgħidulkom kollha. Imma l-mod ta' biki kien ta' ħelsien li anka huma ara diġà qegħdin. Imma qed ngħidilkom il-mod kif mexa mhux normali, mhix normali xejn. Għaliex kollha beda jmissna wieħed wara l-ieħor. U l-isbaħ ħaġa lija li nara lil ħuti jinħelsu u jikbru fil-missier. Li wara talbu magħna mejja mal-mara wkoll. U qalun dak kliem eżatt. Qalunna llejla ħadirġifu kliem man Tenzo li huwa fuq ħajjitkom. Fil-għaxija stess dat ngħid min-naħa tiegħi issa mbagħad jgħidulkom huma. Kenna ċans żgħira naqsmu xi ħaġa u Roberta fil-Knisja Tenzo 5 minutes kollox biex il-Kristjan jieħu l-pożizzjoni tiegħu f'dan il-ħin. U wara li pritka kollox niżel Enzo u istra li talbu fuqna żgħażagħ sieħ għax tkellem fuq il-ħajja tagħna li ħafna nies kienu ilhom jitkellmu fuq il-ħajja tagħna. Insomma, tistgħu tkomplu intom. Nista' ngħid li kien vera interessanti li ħaġa li vera nixtieq il-mulejta li jaqda ma' xulxin mal-aħwa kif kienu l-apostli jgħixu xulxin jibnu xulxin jkunu hemm ma' xulxin u vera kienet sabiħa għax kien hemm ħafna intimità ma' Ġesu u anke ma' xulxin u dik ħaġa importanti li għandna bżonn Ġesu qal jarfukom bil-mħabba tagħkom lejn xulxin li intom tiegħi u vera fejn morna preżenza Alla kienet hemm u vera kienet amazing ix-xirka li kellna flimkien. Vera jiena kontent li kont hemm magħhom għax vera rajt bidla kbira anke rajt ħafna li ma tantx kolli ċans samla magħhom hemmhekk kienet esperjenza amazing u vera niggrazzella kollha lilkom komplu nżommu dik il-joni li kellna Katania nżommu Malta ħan nikbru għall-glorja t'Alla. Verament dak li ġara Katania m'għandix kliem biex niddeskrivjulkom u nispjegalkom eżatt x'ġara imma naf li kien hemm apparti ġifieri. Naf li kien ħafna unità u naf li bejnietna kien ħafna mħabba kulħadd jirrispetta kulħadd jiġifieri vera kien hemm ħassejnina isna familja. Naf li dak il-ħin meta Xeverell meta konna f'dan il-ġnien u Xeverell kienet jagħtina dik il-kelma
kienet kollha għall-istess ħaġa, vera kienet ikklikja jisu ħaġa ġara dik il-ħin u kienet li ġara ma kienx emozzjonijiet, ma kienx xi ħaġa ta' emozzjoni, kienet ġifieri mhux ġifieri għax u semma li aħna bkejna, ma mhux kienx emozzjoni, kienet xi ħaġa above ħafna. U tant kemm li dak il-ħin jisu jien hekk ħassejt li Ġesu jisu sakkar l-attenzjoni tiegħi fuq kompletament u nsejt kollox, jekk kelli għax ma telaq l-għax, jekk kelli bżonn nagħmel toilet telaq kollox. U literalment il-ħsibijiet tiegħi naddafhom li kollha u just bdejt nifoka biss fuq dak li beda jgħidu, bdejt nħares l-isfel u nagħlaq għajnejju u xejn ma kien importanti aktar, ġest ħassni qiegħed il-ġenna dak il-ħin. Naf li ma stajtx nżomm id-dmuħ lura u naf li ma nafx indunajtux ma bdejt nirtot ħafna jien qatt ma ġrat li dik u ma stajtx nieqaf bdejt nirtot ħafna. U meta ġi u misni hawnhekk literalment ħassni Jisu Ġesu Kristu nnifsu qed imisli dak il-ħin. U kienet vera powerful għalija. U naf li kif ġejt lura d-dar għada mek dik, għadni immutajt wara li ġara da kollu immutajt. U kif ġejt id-dar u għalaqt il-kamra rġejt tħalf dik il-prezenza u Ġesu reġa' laqatni bis-saħħa ħafna u vera hija xi ħaġa li ħatibqa' miegħi għal dejjem u kienet xi ħaġa li bla ħsieb jiġifieri għax l-isbaħ affarijiet fil-Kristjaneżmu mhux l-affarijiet li nippruvaw nagħmlu aħna nippuxxjaw aħna u naħdmu u ma l-affarijiet li huwa aħna dejjem nitolbu biex issir ir-rida tiegħu fil-ħajja tagħna u jagħmel l-affarijiet. Meta jagħmel xi ħaġa u tkun ħafna aktar b'saħħitha minn meta jagħmel xi ħaġa jien. U dik tallimta. Halleluja, meta nisma'hom jitkellmu u jirrakkontaw l-esperjenza tagħhom u x'imdejt narahom jinħelsu. Ġratilhom xi ħaġa sopranaturali l-kol kemm aħna hemm dawn kellhom inkontru ma' Alla l-Missier fl-istess ħin u kienet xi ħaġa speċjali ħafna li x'imdejna narawhom jinħelsu jiena u Xaverell. U jikbu bdew jinħelsu mill-passat tagħhom kollu, bdew jinħelsu mill-passat tal-weġġat mill-familja tagħhom diżappunti li kellhom u qed naraw l-Alla l-Missier imisshom. Hemm dak il-ħin qed wow kemm huwa worth it li ħallejt il-binti warajja fin-natural veru kienet diffiċli. Imma kienet qed grazzi mulej il-missjoni bis-saħħa tal-Ispirtu Santu ġiet imwettqa. Halleluja. Hemm ħafna testimonjanzi x'nirrakkontaw. Hekk l-ewwel lejl, l-ewwel ġurnata kif spjega Xaverell kienet xi ħaġa li f'daw id-9 snin ta' Kristjana qatt ma rajta. Però nixtieq ngħid xi ħaġa nemmen li rajna dik il-manifestazzjoni ta' dak il-bniedem għaliex iż-żgħażagħ kollha iddeċidew li jkunu uniti fit-talb. Badna jitfit, l-ewwel li ma tlabna kienet għall-unità, tiftakru? L-ewwel li ma tlabna kienet għall-unità u l-unità li kien hemm bejnietna konna vera spirtu wieħed, it-tifħir beda ħireġ waħdu mingħajr bl-ebda sforz minn talbu kollha jekk konna 11 talbu kollha li kienu u reġgħu talbu l-istess persuni ġifieri dawn ma rridux jieqfu jitolbu. Dak il-persuna kif spjega Xaverell kien minn hawn u jisu il-kamera, il-sound booth. U ngħidilkom il-verità, naħseb neħet jgħid jew ma xi kelb għax kien hemm ħafna nies iduru bil-klipp, jew inkella kellu xi argument ġifieri ma konniex aware, insomma u beda jiġbed l-attenzjoni tiegħi jiena personali u nħares lejh, għandu ngħid li da qed jimmarka lejna. Ġifieri dan biex ngħidilkom il-verità beda sejjerek ġast jaqbes miġnun. Hekk tipo ta' xi ħadd. Però kien jidher li sopranaturali li mhux ġast mentalment, beda jipponta lejna, beda jagħmlilna hekk, jeddidna li ħajoqtolna tipo aw jistħitna. Eżatt kif
Eżatt, u kif qed jgħid Kert, ġifieri ma setax jifhimna x'aħna konna din nitkellmu bil-Malti, ġifieri ma kienx hemm xi kelma li stajna laqtnija biex ta ma bidix jifhimna, ġifieri kien barrani hux. Sakemm ma kienx Malti, ma naħsibx. Għax ma stajniex inkellem. Imma li xtaqt ngħid, da vera kien irrabjat. Sewwa, u ngħidlek il-verità ħsibni ħġaj bil-ġurja lejna da. U qasamel pass wieħed. Hekk, nagħti glorja lil Mulej ma setax. Wow, id-dem ta' Kristu veru b'saħħtu, halleluja kien ħassejt li kien hemm nar, ġifieri ma daċċirku. Glorja lil Mulej, insomma dak kien id-day one. Umbat xaħġa li ġirat insomma kif qed ngħidu, però ħadd pjaċir nisimak Marjella tirrakkonta l-ħolma tiegħek fuq l-identità tagħna tal-missier. Nemmen li tlajna aħna hemmhekk biex nifmu li Alla biex jifmu daw iż-żgħażagħ ukoll li Alla huwa missierhom, jekk ma tifhimx. Jekk ma tarax lil Alla bħala missierek qatt ma jista' jkollok relazzjoni ma' Alla kif inhu suppost li jkollok. Għaliex huwa missier u l-iktar ħaġa li jxenna il-Mulej li jurina hija l-imħabba tal-missier. Jekk ma narfuħx bħala l-missier ir-relazzjoni tagħna mhux ħatkun in line, mhux ħajkun hemm something wrong fiha ħafna, mhux ħanimxu qatt ma ħajrna xinna ninħelsu u qatt ma ħajrna xinna nimxu il qudiem kif suppost. Hekk bdejna niddiskutu wkoll jiena u Kert fil-fatt fuq il-missier, insomma u l-preżenza tiegħu immanifestat, ħallelujja. Mbagħad ġrat biċċa xogħol oħra kienet x'in ħriġna minn dak il-ġnien insomma konna f'dik il-preżenza aħna mixin lura qabanna l-ġuħ ovvjament u tħanna nixtru insomma ngħid għalija tħalt ġod il-kafetterja nixtri l-pizza minn għalija li tħalt hemmhekk biex nixtri l-pizza jien. Insomma ma li tħallna u ħanibdew nordnaw nara din mara u tinstabat mal-art. Di għaw tfixklet f'xi tarġa, insomma, u nstabtet ta' żbita. U dak il-ħin ma nafx ġarali, ħadd pjaċir li waqgħet. Literalment ħadd pjaċir li waqgħet. Indunajt għan nispjega xiex, ta' ġifier mhux għax jien xi kattiva taħsbu x'hekk. Le, di waqgħet u dak il-ħin hekk ħadd pjaċir. Qed ħamuring qed naf li l-Mulej su tipo eżatt. Ġifieri mort u kont naf li ħadd aċċetta l-Mulej, kont naf hekk. U bdejt inħossni jisni qiegħda ġo f'xi film, ġo xi movie, kollox kien ikkoordinat, jisni bdejt nimxi u ħassejt nisni niflowtja. Hekk tipo qatt ma ġrat li din, insomma mort ħdejja għajjimnija bdejna ngħinu tlabnija jekk għandix bżonn xi ħaġa kienet eċċitata ħafna, insomma ħassejt li waqgħet tant kemm kienet inkwetata u anke bid-depression ġifieri li kellha fuqha. U bdejt ngħidilha l-Mulej iħobbok, l-Mulej ma nesikx mill-affarijiet kollha fil-familja li għaddejja, l-Mulej ma abbandunakx qiegħed miegħek. Insomma, u din baqt tħares lejja, ċastata, u għat li grazzi, bdittej li grazzi ħafna, nirringrazzjak, insomma, u mbat insomma xinattela ejja il-Knisja Missjoni Paradiso, għat li l-laħwa, għat li dil-ġumma stess, stidnitni u wahda marra ġifir il-Mulej kienet iġru wara jasew. Gloria l-Mulej tlabna fl-imkien, halleluja, u namman l-Mulej ħajġbora u kol fil-statna tijaw, grazzi Mulej. Nasta plesta jinta. Għalajt, gloria l-Mulej, insomma, ta' kollu li ġar. Halleluja. Ok, praise God. U vizualizzi il-tuo sogno. Kif t-vizualizza il-ħolma ta'kom. Għadkom t-xiju tejdu xie statement mal-għajru mentom? Aħwa. L-statement huwa tiegħi li morna kollha toqolġa qalbna li naħseb kollha konna drajnieh u ma konniex nafu li qed hemm. U li ġejna lura minn sqallija totalment meħlusin, qalbna meħlusa u naħseb morna l-ġenna l-ftit sekondi għal ftit minuti u ġejna lura d-dinja.
Alleluja. Wara d-lezzjoni ħatkun għaddejtu mill-purgatorju. God bless you. Alleluja. Mela, kulħadd jiftaħ il-kelma il-Bibja, alleluja, morru fi ktib ta' Ġagbu, morru fi ktib ta' Ġagbu. Le, right. L-offerta għanaħduwa fl-axħar l-lum, għax jekk jew hekk xorta ħatkun hand in hand ukoll ma' dan il-messaġġ. Ktib ta' Ġagbu. Ġagbu kapitlu 4. Dal-aħħar ħsibt ħafna fuq l-eternità. Kemm hawn minnkom taħsbu fuq l-eternità? Kemm hawn minnkom ta' spiss taħsbu fuq l-eternità? Kont qed nara dokumentarju dil-ġimgħa u bdew isemmu kantanti famużi, atturi famużi u bdew jirrakkontaw il-ħajjiet ta' daw in-nies kbar li ħafna minna forsi smajna l-mużika tagħhom hemm fans miljuni kbar warahom li meta bdew jaqarbu ċertu età u xogħod minnhom anke minn mindu kienu żgħażagħ jaqgħu f'depressjoni papali għax jibdew iħossuhom ħajmutu. Jibdew ħafna min-nies għamlu intervista, għamlu survey kemm in-nies żabu żewġ affarijiet. Meta jmutlek ħabib, xi tħoss inti? Meta jmutlek xi ħadd viċin tiegħek xi tħoss? Dwejjaq. Meta tkun les biex tmut int xi tħoss? Interessanti di. Din għajta vera interessanti. Meta jmutlek xi ħadd viċin tiegħek, ġenitur, familja, ħbieb, tax-xogħol, tħoss dwejjaq, tħossok seda għal dak il-persuna. Meta imma tkun taf li ries għal-mewt tiegħek, il-maġġoranza tan-nies li staqsew qalu nibża. Aħwa, għandek kemm għandek flus, għandek kemm għandek fama, għandek kemm għandek skola, għandek kemm għandek x'għandek. Jina u inti iridu ngħaddu minn xi ħaġa verament humbling. Taf li int ħatmut. X'jina u inti xi darba dan il-ġisem ħajmut. U mill-ħafna minn nies li intervistaw li m'għandhomx il-Alla jibżaw imutu. U bil-biża jimordu. U bil-biża li xi darba għad iridu jmutu u ma jafux xemm mhux sa jiġri, taqbadhom depressjoni papali. U infatti jagħmlu riċerka li l-antidepressants ħafna minn nies jaħduhom l-antidepressants ġifieri biex jgħinek fid-depressjoni, għandek kontra d-depressjoni, minħabba l-biża tal-mewt. Kemm minnkom taħsbu f'dak il-ġurnata li inti tmut xi darba? Taħseb? Isimgħuni aħwa, għid dak taħdek xi darba ħadmut inta. Ħasasikom mistoqsija oħra. Kemm hawn minnkom tixtiequ tgħixu 1000 sena? Kemm hawn minnkom tixtiequ tgħixu 1000 sena? Waqt li kulħadd madwarek imut. Ara kemm interessanti di. Ħanerġa' nagħmilha di test. Kemm hawn minnkom tixtiequ tgħixu 1000 sena imma daw kollha li huma qrib tiegħek imutu. Kemm hawn minnkom tixtiequ tgħixu 1000 sena? Il-maġġoranza parti din, f'każ ngħidulhom nibatulhom mis-servi. Ma jridux xorta ma jridux jgħixu ħajja twila. Daqsxejn oxymoron di naqra kontra xulxin. Tibża tmut, però fl-istess ħin ma tixtiex dak iż-żmien kollu. Issa, jekk di tagħmel differenza jekk inti veru għandek il-Kristu. Jekk inti vera
Mhux għax temmen fih, għax anke x-xitan jemmen fih. Imma jekk inti vera esperjenzajtu l-Kristu, waħda mill-affarijiet li jiġrilek hija tiqaf tibża tmut. Tiqaf tibża tmut. Aħwa, temmina u ma temminix, jiena nemmen 100% bil-infern, il-ġimgħa, il-bieraħ, kien hemm xi ħadd xi Kristjani bdew jgħidu wara li mutu hemm ġenna, vera hemm l-infern, u jekk imutu fejn ħammur il-Kristjan, ħanejdu għall-Kristjan. Ħammorru l-ġenna jew le? Hemm ġenna? Issa, dak għandna għandna lezzjonijiet sħaħ tun il-Mike liħor. Il-Mike liħor. Tun il-Mike liħor, please. Aġlu, please. Malaj. Mela, temmen u ma temmenix, jaw. Ġagbu kapitlu 4. Temmen u ma temmenix, hemm ħafna li kellhom viżjoni li mhux qed jistama' sajwa. Fehem il-tuħla, il-mikrofon li ħora huwa. Il-mikrofono. Ġejjin? Il-mikrofon tal-praise and worship, ejja ċekjali malaj, iġri. Halleluja. Mela, temmen ma temminix, hemm bosta nies li jgħidu li raw itfuhom kollha. Itfuhom kollha, please. Il-mics tal-praise and worship kollha. Okay? Okay, you're right, all right. Thank you, sir. Mela, għaw bosta nies li kellhom viżjoni tal-infern jew tal-ġenna. U raw bosta nies li huma famużi fl-infern. U famużi mhux biss kantanti u atturi, famużi anka reliġjużi. Ġieli rajtuhom dawn it-testimonjanzi? Kemm hawn minnkom kuljum inti taħseb jew jgħaddilek minn ħsiebek il-ħsibijiet mhux qed tinstema' sewwa aħwa. Ġibuli l-mikrofon, liħor fejn l-mikrofon liħor. Jay, from overseas, Jay, naħseb. Hello, okay, aħjarek? Għadu l-istess, jina l-istess edha. Il-microphones ta' qoddim aħwa. Mentom għed tisimaw xej? Provaw ranġaw il-sound. Anyway, ħanaqra l-kom ġagbu kapitlu 4, morru ġagbu 4, malaj. James, ġagbu. Hello. Isni qiegħed il-bot. Naħseb torta Roberta. Kisrit li mikrofon. All right, wasal il-sound issa? Isimaw. Ġagbu kapitlu 4. ħamorru fil-vers 13. Issa ejjew intom li tajdu illum jew għada immorru f'din jew dik il-belt u nqattaw sena hemmhekk. Nixtru u nbijaw u nagħmlu l-flus. U intom ma tafux x'għad isir għada. Għax x'inhija ħajjitkom. Intom bħal fwar li jidher għal ftit u mbagħad jgħajb. Ħajjitna hija bħal fwar. Jekk tgħix 80, jekk tgħix 100, ħajtek hija bħal fwar. Gone. Diġà għaddiet.
Kemm hawn minnkom għandkom hawn xi ħadd għandu 70 illum? Hawnhekk hawn xi ħadd għandu 70 sena? Għandkom 70 għal-Iberga għandkom? Jiskom ta' 70? Għandkom 70? Inti għandek 70 għal-Iberga? Kemm 70? Inti għandek 75, ux? Kemm hawn iktar għandu iktar minn 75? Inti kemm għandek, bro? Għandek 72. Kemm? Ija 78, praise the Lord. Ħażażik, brother Charlie. Kemm rajtu jgħaddi, kif radda da żmien 78 years, kif għadda da? Ziffariħ qal. Mela bħal ma tgħid il-kelma. Li hija bħal fwar. Ziffariħ, jiena llum għandi 47 years young. Għaw minnkom għandkom 47 years old, jina still eżar minnkom. Jina 47 years young. Imma meta nħares lura, nara ħajti kif għaddit mal-ajr. Kemm għaddit mal-ajr? Intkom li għandkolkom il-grazzja taraw tiġa 70 sena, 75, 78, dik hija barka u hija grazzja. Imma da kollu xorta, il-Bibja tgħidlek hija that's it. That's it. Allura, immaġna inti, kemm hawn minnkom għandkom il-home insurance tad-dar tagħkom. Li ma tmurx taqbadlek id-dar, allura tagħmlu home insurance. Kemm għandkom car insurance, karozza tal-insurance tal-karozza. Sewa, għandkom goods insurance, għaw minn jinxurja d-deb, għaw minn jinxurja il-ġojelli. Sewa, għaw minn jinxurja saqaj, għaw għattur jinxurja u saqaj, għaw mażif jak jemutu jipaw saqaj għaw għedhom jimxu. Matriċi popolari użeffina toġobni li fin-naturali, ovvjament. Sawa, imma din xurjat saqajja, sa dija kitbu di saqajja, għamlu b'saqajja. ħajqadu jibusula saqajja, għahda, jgħak għamlu siqaw. Għattifin? Imma amazing kim il-bnidem juhu tan xsib, tant jos affarijiet li ħajit mermru trap. Inti li għataw, inti li għattara dal-messaġġ, kemm qed tinvesti fl-eternità? Aħwa, aħna meta mmorru l-iskola nitalmu ċivilizzazzjonijiet tal-istejjer. Xi darba jgħixu daw ta'. Taf li xi darba ħajaqraw fuq din iċ-ċivilizzazzjoni, fuq din il-ġenerazzjoni. Xi darba tiġi żmien jgħidu fi-2000 xi ħaġa beda komunità River of Love u minħabba il-komunità llum Malta hija differenti, ara minħabba imnalla l-mulej beda dak ix-xogħol. Qed tifhmu? Halleluja. Imma xi ħadd qatt jaqra fuq ħajtek. Xi ħadd qatt ikun sema bik. U meta jkun qed jisma' bik u jaqra fuq ħajdek, fejn ħadd tkun? Fejn ħadd tkun? Biex inti tkun taf li inti ħadd tkun żgur il-ġenna, tagħmel investiment minn hawn. Kemm qed tinvesti minn hawn? Kemm qed tinvesti? U kif tinvesti? Ħafna il-biċċa kbira minnkom aħwa. Intom aċċettajtu għajtu t-talba ta' salvazzjoni, għacċettajtu l-ġesu f'qalbek, għax aħna hekk nemnu, u l-iskrittura titkellem fuq għadi li t-teglu jiġi f'ħajtek, issek jiġi f'qalbek, jidħol f'widnek, imma jrid jiġi ġewwa x'imkien, jrid jidħol ġovik. Sewwa ġesu qalilna jiena u l-missieri niġu namru fikom. Issa, ovvjament tgħid li mhux l-Ispirtu Santu, ma importax, no problem, l-Ispirtu Santu, it-Trinità mqabsa fija. Sawa, mela aħna ċertejna Ġesu. Imma inti vera tinvesti f'Ġesu jew ġast talba ta' salvazzjoni u minn għalik li everything is okay now. Id-deċiżjonijiet li tagħmel kuljum, id-deċiżjonijiet fejn taħdem, ix-xogħol, il-familji, l-għażliet li inti tagħmel, kemm l-eternità
qed taffettwalek l-għażliet li tagħmel kuljum. Għajdli lek nifsek. Kemm l-eternità qed tinfluwenzalek ħajtek kuljum x'għażliet tagħmel. Ħasasikom mistoqsija. Waħda mill-affarijiet li jiena li nittika li nifsi biha hija li nibża li nkun għamilt weda lil xi ħadd u nsejta. Jew nkun għamilt weda lil mulej u nsejta. Ħudu inventarju ta' dawn l-affarijiet għax meta int il-mulej jgħidlu inwedek I will, il-mulej jemnek. Kemm hawn minnkom pereżempju għandek id-dejn u hijhom bad inħallsu. Kemm tuħu ħsieb li inti jekk jista' jkun jekk għandek id-dejn ħadd iħilsu kemm jista' jkun malajr li ma tmurx ħajtek tinqatlek f'nofsa u jispiċċaw iħallsu dejnek ta' warajk jekk hemm minnu warajk imminti tispiċċa din il-ħajja mingħajr ma tkun ħallas dejnek. Mhux dnub, id-dnub ħallasulek Kristu. Daw affarijiet li naħsbu fihom, mhux ngħidlek li neċessarjament ħadmu l-infern jekk inti f'daqqa waħda ħajtek waqfet sobtu. Imma live aware of this, live aware. Jiena jekk inkun naf li għandi d-dejn ma' ħija, nipprova naqtaw. Per eżempju, bħessa għandi dejn fuq il-karozza. Avolja kien hemm imparla fil-vojtu qal li jiena l-fellowship ħadd il-flus mill-fellowship biex nixtri l-karozza. Dik ikun il-fellowship xal il-karozza kon ngħid grazzi. Imma l-fellowship ma xtraw li l-ebda karozza laqqas penny minnhom biex inkunu tafu. Imma apparti minn hekk, anka l-fatt li għandi d-dejn fuq il-karozza u tħol tibboderjani. Għad tifmu, tibboderjani għax jina id-dejja bid-dejn, id-dejn id-dejjaqni. Għax isni għandi l-obbligu li rrid neħilsu kemm jista' jkun malajr. Għad tifmu u la għandi obbligu, jina dak l-obbligu naqtaw kemm jista' jkun malajr miegħek. Għalhekk il-mulej jgħidlek aħfer malajr għax inti meta ma taħfirx għad għandek obbligu. Għalfej ħazzom mill-maħfra u jekk il-lejla jsejjaħlek il-mulej. U inti minna jkun hija se naħfirlu għamma bessa m'għandix aptit. U sa kemm jiġi l-aptit tiġi l-mewt qabel ma tiġi l-aptit. Aħwa, il-ħajja tista' tinqatalek f'ħakkatajn. Intom, per esempio, ta' spiss jiena naħseb kemm meta nqum filgħodu l-ewwel ħaġa li nagħmel hija nirringrazzja lil mulej. Mal-ewwel nibda ngħidlu grazzi mulej tal-qajjimni qawwi. Però ta' spiss naħseb min jaf kemm ma qamux dal-għodu. Kemm hawn nies li dal-lejl ħallewna f'Malta biss. Fid-dinja għandukum ma nafx kemm mill-miljun jgħaddu għal ħajja eterna. Kemm, brother baby? Thank you. 54 miljun kull jum jgħaddu fis-sena, sorry. Mela 155,000 kull jum u madwar 54 miljun fis-sena jgħaddu għall-eternità. U ħafna minnhom daw għandhom fire insurance, house insurance, car insurance u għal-ħajjithom m'għandhomx. Għal-ruħhom m'hemmx insurance. Għaliex, għax qed jgħixu, u mhux qed jgħixu minn perspettiva tal-eternità, qed jgħixu ta' x'nista' nakwista issa, x'nista' naqbad issa, x'nista' nieħu issa u ħanaħdem bħal kelb issa. Kemm nisma' nies jgħidu, ara ħanaħdem nagħmel 60 sena naħdem u mbagħad ingawdi. Wara 60 sena jispiċċa wheelchair. Ħafna mill-klim ta' Ġesu ħankompli naqraħda mela. Għax x'inhi ħajjitkom? Intom bħal fwar li jidher għal ftit u mbagħad jgħib. Flok ma tgħidu jekk il-mulej jrid, jew jekk Alla jrid kif ngħiduha bil-Malti. Ngħixu nagħmlu dak jew din jew dan. Tiftaħru bil-fruat tagħkom kull ftaħir bħal dan huwa ħażen. Jekk mela xi ħadd jara fit-tajjeb li għandu jagħmel. U ma jagħmlux dan dnub.
Aħwa intom tafu x'inhu huwa tajjeb, tafu s-sewwa, taf x'inhu s-sewwa. Taf x'inhu sew, taf x'inhu taf li tittaħfer, taf li ma tistax taqlaq lajja kon. Jiena pereżempju jiena nkun fil-mira tal-kritika ta' spiss. U nistennija għax il-kellem Ġesu Kristu wara kollox iweda lil kull minnu verament jew li ħajġi attakkat imħabba l-Vanġelu mħabba Kristu. Però l-iktar waħda li das bother me li meta jkun hemm lajjiet ta' gideb minn xi wħud li suppost jissejħu Kristjani. Da jaħseb li ħajkollu xi pożizzjoni aħjar quddiem Alla minni. Da m'għandux biża' Alla. Li kieku jiena vera milċi xi ftira, inti kif ħajnħafrulek dnubietek meta inti tiżżomm tiegħi. Jekk jiena vera miltu dak id-dnub. U għajn nagħmlu mod di darba kontetta, għajn nagħmlu mod jiena għamilt ftira. U jiena ndimt minn ta' dak tattakkani bija. Kemm hawn nies fuq il-YouTube jattakkaw pastors oħrajn u ministeri oħrajn sewwa u jibdew jipprova seminarjhom they're exposing them. They're not exposing them, they're exposing their heart. Qalbi, inti għandu jkollok naqab biża' Alla. Li il-mument li inti żammejt id-dnub għalhekk Ġesu qalilhom jekk intom iżommu d-dnubiet ta' ħadd ieħor, x'jiġri minn dawk id-dnubiet? Ma qallhomx jien inżommhom ta'. Intom ġilin tajdu l-iskrittur qatt ma qallhom jien nżommu. Qallhom id-dnubiet li nżommu, ikunu miżmuma. U fejn ħadd għamel, x'ħadd għamel bihom? Mela inti tiżomm id-dnub tiegħi, sewwaj nagħmlu mod jagħmel dnub u inti tiżommu, u x'ħadd għamel bih? Taħseb li ħajdaħlek il-ġenna d-dnub tiegħi jien. Jekk għamiltu aħseb wara jkun xi lajja. Għaliex jagħmlu hekk daw in-nies li jgħajru fuq il-Facebook, jgħajru bl-isem għax inti mhux forsi tattakka xi dottrina jew xi prattika ħażina li għandek kull dritt il-kelma tgħidha għax inti tgħidilkom ikxfu l-ħażin mhux ikxfu n-nies. Hekk morru hekk tgħidlek expose what is false, not expose people, doesn't say that. Efesin kapitlu 5 vers 8 tgħidlek expose what is evil, have nothing to do with what is evil, kollkom xi x'asma mal-ħażin. Ma mhux sa nifti, jekk niġu f'da, aħna kollha żbaljajna, hawn xi ħadd ma żbaljajx. Imma l-biċċa xogħol għadi, inti tkun qabli forsi żbaljajt. U mhux qed ngħidlek li jiena żbaljajt. Għax ġiet pereżempju li xi ħadd qatt jattakkani fuq il-Facebook li xrila il-Facebook jiena xrajt il-karozza mill-fellowship. Hija gidba sfaċċata. Ejli x'ħajmur jgħidlu lil Alla dak quddiem il-Alla, jasal quddiem jekk jasal quddiem Alla. Ejli x'ħajgħidlu u jalla tjara dal-programm, jalla tjara dal-Facebook. Ejli x'ħadmur tgħidlu inti l-Alla li issa inti ġenerajt gidba pubblika fuq pastor. Aħwa, għal dak li tara number 1 tħassrek u verament bnidem povru u mimli ħażen. Imma naħfillek għax l-infer mhux xi sena jew sentej jew 10 hija l-eternità. U inti li qed tipprova timxi mal-liġi, l-liġi stess kontinwament tikkondannak u turi kemm in verament fl-isbal. Tiġi taqlaq għalajja. L-iskrittura tgħidlek li l-ħaddim ħaqqu ħlasu. Is-sien jekk irid nistajt ma rridux. Però tfal għandi, familja għandi u jkontu jiġu l-kol. Imma laqas li kieku di ħasra lajja bħal daw għalfej joħorġu lajji. Malix għax mhux qed jgħix minn perspettiva eternità. Għax daw kol xi darba jgħidu minn Alla. X'ħajmur jgħidu lil Alla. Alright, mela ħanamlu bil-kontra, ejn nagħmlu mod vera kieku l-fellowship xali karozza lili. Sewwa? Li kieku xali karozza lili l-fellowship dak jisir dnub. Kemm minnkom għandkom taħt ma' xi kumpanija ta' xi ġob? U għandkom il-karozza tal-kumpanija. Tajjeb. Għaliex mhux qed attakkak lilek? Għax baqal biex intkom tkunu tafu, il-karozza tiegħi kważi 100% tintuża biss għall-Ministeru. Imma ħriġha minn buti. What's your problem? Imma xorta gidba. Mela hemm kundanna fuq rasek jekk ma tindimx pubblikament kunu għafu aħwa Maltin li dar raġel huwa mesħut u ser trid l-infern. Ilu ta' mesħut mhux issa. Jekk
Ma jindimx, imma bħalma ngħidilkom jien dejjem bħalma tgħid il-kelma. Jekk tindem privatament, tista' tindem privatament. Jekk tidneb pubblikament, tindem pubblikament. Ħassalva. U jiena nixtieqek insalva, x'jiena ma ħanu l-ebda kos nagħt l-intern. U ma ħanu l-ebda sodisfazzjon. Imma għodu attenti, għex bi perspettiva ta' eternità. Għax intu kol titadder, l-iskrittura tgħidlek f'Rumani kapitlu 11, kulħadd irid jidher quddiem Alla. U jiena ma nagħmilx il-ħażin u nipprova niskapula ħalli u ħanipprova nsib xi mod ħalli ma jqbdunix. Inti daqshekk kemm tek taħseb li jiena hekk ngħix vera. Ħanipprova nakkwista xi 10 euros extra jew għajna mra 1,000 euro, forsi 20 euro, 20,000, 100,000, miljun! Taħseb li miljun jew għavertet li nitla fruħi jien. Taħseb inti balalu, taħseb li jidek jien. Imma int għadek kif poġġej li jidek nifsek fit-tarf tal-infern, biex kun taf. M'intix tgħix bil-perspettiva tal-eternità, għax inti tista' tirrenda kont kollu għal da. Mhux qed nitkellem fuq xi wieħed jissejjaħ fader għal kemm il-Bibja l-Iskrittura tgħidlek call no one father on this earth because you only have one father. U jiġi fuq televizjoni, Mattew kapitlu 23 vers 9. U tgħidlek u jiġi jgħidlu x'ma taħmerijiet ereżijiet gideb ma tal-biża. U ħadd pjaċi li rajt ħafna kattolċi umu jirrispondu l-ħmerijiet tiegħu, mhux Gordon Ġamal Xej li na Kristjan radikali nemmen il-kelma, kattolċi. Sewwa li għamel skandlu sfaċċat quddiem Malta ħa niżel fl-istorja ta' Malta. Dak għamel paprata papali Maltija fl-istorja ta' Malta. Sewwa April's Fool ħassir il-ġurnata li der fuq it-television. Sewwa imma dak nista' nindirizzah pubblikament b'kull dritt għax dak indirizza pubblikament il-Malta kollha. Sewwa u semma River of Love, imma da ġejja tiegħek ta' biex. Sewwa. Imma meta inti m'intix tgħix perspettiva ta' eternità u tittilaq, tittintoġob, tuder il-ħdura li hemm f'qalbek. Għalhekk nibżajjena min-nies. Jiena żgur mela, weġġaġ jiena bħal kulħadd għandi qalb mela ma nweġġaġ. Imma nibda ngħid imma daw jaħsbu li ħajjaqgħu jgħixu għal dejjem. Naw mux għedjina, nensew li x'darba għat jiġu mġarra ġokaxxa u rruħom min jaffej tkun. Ma dammu vera, sekk ninsiħ dak. Nesiħ dak. Għalhekk tittgħix fil-biża' t'Alla. M'hemm skrittura wara l-oħra, tattakkax il-ħuk, tattakkax il-loħtok, tattakkax il-nies li huma t'Alla. Ta' kollha nisihom. Jew sabat. U marbutin bingassamon laqqas jafu x'ħabat rashom magħhom u tant tamew li bħalma tgħidlek skrittura tfixklu fil-gburja tagħhom sejħ. Però ħanejdlek kienu mwissa ħafna drabi. U kif kellmu lill-Kris, rajtu il-Paws kif kellmu lill-Kris. Beda lalu kristjaneżmu ta' mħabba. Lalu jaqgħu. Da Alla taħ xi bibi uħor minn xi xitol. Għax inti jekk ħatkellem il-ħuk, qed titkellem bħala brad, jiena ġie nitkellem ma' Kristjani u nagħmel dibattitu ma mhux nibda ngħajru il-ħija. Qed ngħidlina ħija u jiena qed ngħidlina t'Alla. Aħwa u maħniex taħwa vera maħniex. Le, daw it-tip ta' nies l-iskrittura tgħidlek daw ma waqgħu fil-grazzja u idin taħt saħta. U l-iskrittura fil-ktib ta' Titu tgħidlek ara ma jkollkomx x'naqra żgħira x'taqsmu magħhom. Jekk tarahem dur lehem u mhux għax mhux kapaċi tiddiskuti album ġitamja. Għax iskrittura sakemm tinqara liġi l-Bibja taqgħet hemm ma tfuqajnhom il-Bibja tgħid. Imma jnejhom jinfetħu meta jiġi pritkat Kristu. Daw mhux il-Kristu jippritkaw, daw liġi minn filgħodu u liġi fil-għaxi u l-liġi qatlithom u jriduha u ħallihom imutu. Ħalluhom. Ara ma tipprovawx tippruvaw tikkonvertu nies bħal daw, tħallhomx tippruvawx.
Li Alla jsejħilhom klieb il daw in-nies. Mhux qed insemmi ismek, forsi mhux qed ngħid għalik. Amen. Imma minnu id-doggi jaf li huwa d-doggi qed ngħid. Però qed ngħidilkom aħwa River of Love. Iddelitjawhom, ibblukjawhom u twaqfuhomx. Twaqfuhomx. Dawn huma n-nies għandhom il-marka tal-ħażen fuq il-kuxjenza tagħhom Pawlu jgħid. Twaqfuhomx. Twaqfuhomx. Jekk trid xi ħadd li ssib biex titħassru, mur għejn il dawk in-nies li qegħdin l-isptar, żuruhom, għejnuhom, nies li qegħdin weħidhom, nies li għandhom bżonn kelma ta' koraġġ u ħajapprezzawha, mhux iduru lejkom jippruvaw jikdmukom jgħirukom attakom u bil-kideb. Aħwa, moħħkom għejxu bil-perspettiva tal-eternità li xi darba int ħatmut. U ħafna minnkom laqqas kunu tkunu tafu li ħatmut u ħatmut. Nafu li kulħadd ħajmut, imma hawn min ikollu dik il-grazzja li jmut f'sodda imdawwar bil-maħbubin. U hawn min imut waħdu u ma jkunx jaf li ġejja sekond oħra l-mewt għalih. Imma ġejja meta ġejja kun lest. Aħfer, birek, sewwa u rilisja u tagħmilix tal-imħallef. Għax il-moment li għamilta tal-imħallef inti, l-alla tluqom minn fuq it-tron, ħana uħsebin. Daw żgur, min qed jagħmel hekk, żgur, spissja. Żgur mhux qed jaraw ċar, spissjaw. Għax kieku jiena taqbadni l-biża tal-bliħ. Kieku jiena ma nagħmilx dawn l-affarijiet. Mela, m'hemmx pastors iżbalja. U li Alla lil min minnkom jew li poġġin il-pulizija fuq il-ġisem ta' Kristu. Min minnkom għandu s-sejħa tal-pulizija fuq il-ġisem ta' Kristu. Mhux għalhekk il-Bibja tgħidlek jekk tara Alla il-ħuk li waqaf xi żball, mur kellem lilu privatament mhux fuq il-Facebook wall. Imma dawk għal nistalla biss Kristu qala, mhux għan-nies li huma mħassra. Qed tisimgħu sew aħwa? Amen aħwa? Kemm qed tinvesti f'affarijiet eterni? X'inti tagħmel bil-ħin tiegħek limitat li għad baqalek f'din id-dinja? Kemm minnkom tixtiequ tgħixu sa 80 sena b'saħħitkom? Saqsi lil dak li għandu 78 arax differenza tagħmillu. Jalla tgħixu kollha 80, jalla tgħixu kollha 90 u 100. Imma mhux li ġast imlew l-ispazju għax hawn spazju fejta. Għax ismani, nagħmlu mod tgħixhom 100, tgħix 120. Imma x'ħadd tagħmel 120 ħdej l-eternità, minnu tajjeb fil-mezz. 120 divided by eternity. How much time is a day? That's it, 120 years. Għada kif għaddit, iżda. 0. Mela anke jekk tgħix ħajja twila f'dan il-ġisem, u minn tix tinvesti fis-saltna, ħlejt ħajtek u ħlejt l-eternità. Ħlejt l-eternità. X'qed tiddoben għalek ħajtek? Dak li huwa etern? Kemm minnkom taħsbu meta intkom tkunu qed taraw xi Facebook, jew qed taraw xi YouTube, jew qed taraw xi film? Alla tjarani bħalissa. Alla tjarani bħalissa. Kemm minnkom jgħaddulkom daw ħsibijiet? Ti taħseb li fil-kamra ta' ġewwa Alla ma jidħolx? Avoli għandek fuq il-bib, knock before you enter. Do not disturb. Taħseb Alla baqa barra x'qatlu do not disturb.
Minn taħseb biex qed jarak. Kif in l-attitudni tiegħek? Xi wħud min-nies, xi wħud għandhom opinjoni f'kull ħaġa li tgħidulhom jew kull ħaġa li jisimgħu għandhom opinjoni, jridu jagħtu l-opinjoni tiegħu tagħhom. Fuq dak il-persuna jew fuq dik il-ħaġa. L-eternità hija bla tmiem. Għandek l-eternità kollha eluf, miljuni ta' snin tiċċelebra din is-sekonda li inti għandek hawn. Ara kemm tittożza din is-sekonda, mela 120 sena. Daqshekk ħaddhom ta' djara. Dik tinvesti tant tajba fiha biex tagħmel l-eternità tiċċelebra. Għaliex taħseb meta jiena niġi nippritka u nieħu paċenzja u nżur nies u nitlob ma' nies u nċempillhom u nibatilhom SMS u jiena u joffenduni lura u jagħtuni xi dak kollu investiment għall-eternità. Meta inti tgħid jiena dak li nagħmlu għal Kristu dak ifisser. Meta inti tgħid jiena dak li nagħmlu għal Kristu. Illum itkellimt ma' waħda, oħt Aziza, forsi qed tara dal-video. Għalt li ma rridx niġi għalt li għax meta ġejt, għalt li la inti, la Marjella u laqqas oħtok Mirjam ma kellimtunix. Għalt li ma rridx niġi. Għettila qalbi, dawn affett tal-vavi. Għalt li mal-essa jena vava għalik. Pawlu, tafx għallom l-ewwel Korintin kapitlu 3, jaqat ta' vavi. Anzi jena waħdet vavi, daw kollha għallom vavi. Marru għarawa għalkom, meta jentkom għadhom kimxu f'affett tal-ġisem, mintom xtur li għadkom vavi. Għax ħattalija, għax olla leħnu, għax maħaris lejja, għax maħarx bedejja. Għax inta vava, ta' t-deġuni, għadek vavu. Għandek bżon tgħid it-talba tal-fidili. Jiena jiġu nisaw, laqqas ħarsu lejja, għandhom blanzita kontra tiegħi. Misna noqgħod ngħidilkom mhux ħaneġitax dak ġejli. Daw affett tal-vavi. Inti għaw, jekk tifhem naqra, m'hemm bżonn tkun xi teologu, naqra. Inta mill patt malla ta' għandek patt ma' Kristu. U meta qallek ix-xierek u mur il-Knisja, il-kelma tmur il-Knisja daqni daqsxejn għax hija mentalità antikwata, imma janżomhom fil-kuntest tagħha. Mela li jiena nixxierek u nu pjaċir nara l-aħwa u nu pjaċir meta l-affarijiet ikunu sewwa bejnietna mingħajr tqanżieħ u mingħajr sfidi. Imma sfidi ħajkun hemm bejnietna. Mhux meta nellibhom dak l-isfidi nuri li jiena vera ta' Kristu. Mela nibatlek messaġġ ħammur knisja oħra għax ma ta' maħres lejja. Ent orrajt. Għax m'intix orrajt ġbin ta' żgur. U għejja. U ħatta li jgħidlek vava. ħana ġanajlek vava. ħalli żgur titlaq għax vera s-saħħa jkollok tuħalik. Xennejlek vava. U toqgħodx bardi fuq il-Facebook. Għax il-raġunament tiegħek kif qed tirraġuna ta' vavi. Ta' tfal. Anka tfal tiegħi jiena xi kultant inġibdu l waħda widna int ħadd oj. Mela it-tifel tiegħi jien xi kultant biex ninkih biex nġibu naqaf sensieħ. Ngħidlu taf x'on so inti ħana ġan libsek in-neppi ta' nibda ngħidlu. Ngħidlu ħanibatek bil-guggu ngħidlu u bin-neppi l-iskola. Għallu mela, għalli nama bigmen. Metlu mela hekk like a big man. U ċertu kristjani jridu ta' big man, imma għadhom bil-guggu u bil-ħarqa. Umbat jek tgħidilhom, vavi. Għattalija ħammur knisja ħara. Tirranġaħ il-passa li ħatmur għandu. Tinsix tgħidlu li jenni nieħu paċenzja bi 5 snin. U għejja, kulħadd jgħidha warajja, let's grow up. Let's
Grow up. Ja ħasra mulej ħannalina. Meta Ġesu tkellem, jekk taqbad il-paraboli, per eżempju, Mattew 7, vers 24-27, Mattew 6, tiftakar meta Ġesu qallhom, moħħkom f'affarijiet tad-dinja x'tiklu x'tilbsu. All right, imma mhux f'dak investi. X'qed jgħidlek? Investi f'affarijiet tas-saltna. Għalhekk ismani, ħanejdukom ħaġa. Meta ħna nġibu d-deċ ma' l-offerta l-mulej, taf xina nagħmel. Ħanġiba l-pastor, di verament nara immaturità. Meta xi ħadd jieħu għalih, hekk jagħmel, ara jew jgħid jew tgħid, daqshekk tajt deċ m'hemmhekk jien l-offerta. Eżif inti tajt għalih deċ ma' l-offerta. Dan huwa aġir u ħsibiet tal-vavi. U għattejtek, għax għadek moħħok fil-ġisem, fil-bis u iridom jarfuni, iridu jiselmuli, iridu jkelmuni. Għadek mintix teħx minn perspettiva ta' eternità. Għax jina għaddeċ ma' l-offerta, għax nafu konxu li Alla tjarani. Taf li jina ma nafx li ma' wieħed minnkom tagħtu d-deċma u l-offerta tafna ma nafx. U tgħidu lix ma nafx ta'. U laqqas importanti. Imma Alla jaf ta'. Alla kollox qed tinsef fi ktieb. Imma jekk tgħix bi perspettiva ta' eternità, mulej jiena rrid nagħmel is-sewwa għax naf x'inhu huwa s-sewwa u jekk naf li huwa s-sewwa ma nagħmlux, x'ikun dak għalija? Dinub. La naf x'inhi s-sewwa mela għamlu. Ejx investi fl-eternità, ejx minn perspettiva ta' eternità. Jiena rrid naqdel il-ħuti, mhux għax ħuti kollha jisħoq ilhom għax xi kultant ukoll huma stessi weġġawni. Imma nagħmlu għal Kristu. Jiena mhux qudiemkom ħanider. Laqqas ħanider quddiem Bishop Tom Brown, jew quddiem Bishop jew Apostle Kenneth Hagin, mhux ħanider qudiemhom. Għedtilkom il-ġimgħa l-oħra, jekk jaqgħu huma jekk jaqgħu it-knejjes kollha tagħhom, jiena nibqa' sod sakemm jiena nibni fuq Kristu. Għax jiena mhux quddiem nidher jiena tidher quddiem Kristu. Bħal kull wieħed waħda minnkom xejn inqas. Xejn inqas. Mela għex bil-perspettiva eternità ħa nagħmel is-sew. Jekk il-pastor jiżmaga, jiena ħanibqa' nagħmel is-sew. Jekk il-bishop jiżmaga, jiena ħankompli nimxi strett u dritt u fl-integrità. Jekk l-apostlu żvija, jiena ħanibqa' nimxi fil-verità. Għax jiena quddiem Kristu ħanidher. Għaliex? Għax qed ngħix bil-perspettiva tal-eternità. Għasra, kemm naħlu ħin. Jien nuħu pjaċir najn, ma niddejjaqx mhux berdinarja li nejn. Imma ittaqqalni meta rid nejnek l-istess persuna fuq l-istess ħaġa 3 snin, 4 snin l-istess ħaġa. Grow up. Grow up. Ma nibqawx vavi. Pawlu jgħidilhom ma nibqawx bħal trabi bil-ħalib għadkom tixorbu l-ħalib. Kif nistgħu nkabru s-saltna? Taf kif ikabru ċertu knies is-saltna, jisibu 4 minn nies offenduti minn River of Love u joħduhom. Jiex tikber il-knisja. That's called transfer, not growth. Tiġri f'kull knisja ta'. Imma nikbru. Nikbru. Halleluja. Ħasa sidhom mistoqsijiet u nitolbu. X'qed tagħmel bil-ħajja tiegħek biex tinfluwenza in-neighborhood fejn toqgħod int? X'qed tagħmel bil-ħajja tiegħek biex tinfluwenza l-iskola fejn inti tmur jew tuħu lil uliedek? X'qed tagħmel bil-ħajja tiegħek biex tinfluwenza lin-nies tax-xogħol li taħdem fihom? Taħdem fih jew l-isptar. Jekk inti m'għandekx tagħmel mur ara l-morda l-isptar. Hemm ħafna nies laqqas għandhom il-ħadd imur iżurhom. U meta inti xagħti minnkom ikunu l-isptar, jalla qatt ma tkunu. Imma jekk xagħti minnkom ikunu l-isptar, please ibatuli jgħiduli. Xi kultant jgħiduli pastor ħadd ma ġie jarani, inti qedtilna li kont isptar. Għadni it-telepatija għadni ma qbadtix. Inti qedtilna li qed isptar.
U jekk aħna jiġi xi ħadd mill-fellowship jarak hemm bżonn bil-forsi jiġi l-passer jekk jiena ngħid isma' sister, brother, mura l-ħuna, mura l-sister. Għax ix-xogħol żdied. Le l-passer biss, jekk ma ġiġi l-passer ma ġej il-knisja. Let's grow up. Jekk inkun nista' ħanipprova niġi. Imma anke ċertu ħinijiet tal-visitations ma jkunux tajbin għalija, pereżempju ċertu ħin tal-visitations huma ħin li l-mur nisfetfal għall-iskola. Come on. Your life should not be built upon the pastor. Għanna nħobbuh, mux dan il-pastor biss, kull pastor ieħor, kull brother u kull oħt oħra, nirrispettawhom, imma nifmu li aħna limitati qalbi da. Għanna limitu dana. X'qed tagħmel fil-knisja? X'qed tagħmel fil-ġemma, fuq ix-xogħol, fil-raħal tiegħek il-belt fejn toqgħod int. Xi ħaġa pereżempju ħsieb żgħir sabiħ. Għandna missjonarji. Iktbilhom ittra lill-missjonarji. Inkoraġġihom, mhux biss nibatulhom il-flus, ħanitfa' l-offerta tiegħi whatever, right, tajjeb, praise God, għax għandhom bżonn dik jgħixu. Imma ibgħat ittra ta' inkoraġġiment missjonarji li għandna żewġ orfanotrafi, għandna missjoni l-Uganda, tlieta l-Uganda u waħda l-Kenja. Ibatulhom inkoraġġuhom. Aħwa, kelli nista' ngħidilkom affarijiet oħrajn, imma tnejxu f'ġenerazzjoni ta' selfies. Moħħni fija biss. Fit-tieni Timotej 3 tgħidlek poplu li huma minn fuqhom bihom nfushom, moħħhom fihom nfushom, ma jimpurtomx minn ħadd ieħor. Jalla ma nkunux il-Knisja jekk id-dinja defima qed tmur hekk, imma mhux il-Knisja. Moħħok ħudu ħsieb il-xuxin, erfgħu t-toqol u t-tabija ta' xuxin, ħu ħsieb jgħid ħanċempel il-dak ħanar kif inhu, ħanċempel il-dik kif inhu. Għodu attenti li jekk forsi ċemplu b'motiv tajjeb with a good intention, issibu l-xaħat les biex jirremetti rux ma tavvalen fuqek. Għatalu dak il-ħin. Għajlina ma ċempillek biex inti tivvalen għala qalbi. Jinċempillek biex just nurik li jina I care, jina brother, jina jekk għandek bżon għajnuna f'xaħġa, imma l-valen jok joġbok jina minix id-depositu tijak. Amen. Halleluja. Ejx il-perspettiva ta' eternità. Li xi darba dak kollu li tagħmel tajjeb ħadd tiġi premjat għalih. U l-ħażin li ma tindimx minnu tirrispondi għalih. Amen. Ejja nitolbu aħwa. Ħadd ma jitlaq kulawti hawnhekk. Poġġu bil-qiegħda. Even just a bit of soft music. Kull qiegħda jittelba warajja, missa għaddejs. Ningrazzjak tal-kelma tiegħek. Spiritu Santu fakkarni li jiena tnejx f'eternità mhux biss issa. Li xi darba qed nidher quddiemek mulej u dak li nażrajt ħanaħsad. Inti stess tgħidilna li l-bniedem fuq kliemu jiġi ġustifikat, fuq kliemu jiġi kundannat. Fejn jiena weġġajt bil-sieni apposta aħfilli u nindem minna issa stess. Mulej, għatin il-grazzja u nirċivi il-grazzja tijak issa stess biex neħx ħajja verament tixbaħ lil ta' Kristu. Aħna najdu il-kelma tijak tajt li bħal ma' Kristu u ekkin u kol f'din id-dinja. Ejni li bħal Kristu nfittex li ninkoraġġi, li nibni, nsaxħax, li nkun ta' support, nkun ta' kelma ta' kuraġġ. U ma nkun jiena qatt li nikkontribwixxi għat-tifrik jew għal-weġġat tal-qalb mulej Ġesu. Meta jiena naf li xi darba rid niġi wiċċ b'wiċċ miegħek. Ejni ngħix bi perspettiva ta' eternità mulej. Ġesu, aħsilli qalbi, aħsilli lsieni, aħsilli ħsibijieti u millum nixtieq nibda ħajja ġdida. Kisser minn fuq ħajti dak kollu li mhux ġej minnek. Aqla minn ġo qalbi jekk hemm l-imrar nuqqas ta' maħfra, paroli żejjed aqilgħu kissru ħarqu bin-nar qaddis tiegħek mulej. Birak il dawk li weġġawni, birak il dawk li gidbu fuqi, lajja fuqi. Berikom mulej.
U bħalma Kristu qal ma jafux x'nu ma jagħmlu u l-periklu li tipoġġu l-nfushom fih. Bil-grazzja tiegħek Mulej qaddisni, Spiritu Santu invadini bil-preżenza qaddisa tiegħek. Grazzi Mulej. Grazzi tal-li tu paċenzja bija. Grazzi tal-li tħobbni u ħfirt li d-nubiti kollha. Inti taf sew is-sit u s-salvatur tiegħi. Bħal Marija ngħidlek, għamel minni dak li trid int u ħajsir minni dak kollu li huwa skont kelmtek. Bil-grazzja tiegħek għejni ħalli nġiblek glorja u nur f'dak li nagħmel u f'dak li ngħid. U għatini l-grazzja li miss il-ħajjiet f'din id-dinja biex ninfluenzhom għall-eternità. Ħalli ħajjithom ikunu salvati u ma jkolli xejn naqsam ma dak li huwa ħażin, ma dak li huwa tadlam li jfarrak. Ġesu, invadi li ħajti. Nirringrazzjak minn qalbi. Fissem Ġesu Kristu. Amen. Neħaw minn fuq il-YouTube issa.